F'diskors ta' kważi sija, il-Prim Ministru Robert Tabela l-ħadd filgħodu fl-ebda ħin m'għamel referenza għal fatt li nhar il-festa ta' San Pawl kważi Malta kollha spiċċat bla dawl. Dan hekk kif minkejja ħafna weddiet li kien għamel Gvern Laburista li bil-Power Station tal-Electoral Gas kien se jsolvi il-problemi fl-enerġija, il-poplu spiċċa Power Station li taħdem biss fil-bnazzi. Robert Tabela bis-silenzju tiegħu ma ta' ebda assigurazzjoni biex din il-problema ma terġax isseħħ. Fl-istess intervista qabela m'għamel ebda referenza għal problema tal-mediċini out of stock li ta' kuljum għad qed taffettwa lil bosta familji, kif ukoll għal problema ta' nuqqas ta' sigurtà li teżisti fit-toroq ta' pajjiżna. Matul id-diskors tiegħu Robert Tabela għamel referenza għal proġett tal-Imsida Creek, proġett li ilu jissemma mis-sena 2019. Il-proġett tal-Imsida se jsir. Iżda Bela ma semmix data ta' meta se jitlesta dan il-proġett li tant huwa meħtieġ anke fid-dawl tax-xita qawwija li laqtet lil pajjiżna f'dawn l-aħħar jiem. Robert Tabela jagħmel referenza għal proġetti li suppost għandhom isiru f'dan ir-rigward, iżda ma jispeċifikax soluzzjonijiet għandu sabiex tittaffa din il-problema tal-arar. U għal ġimgħa oħra irġajna rajna Prim Ministru li nesa jsemmi s-soluzzjonijiet li l-Gvern tiegħu suppost illi għandu għas-sitwazzjonijiet u l-problemi li jinsabu għaddejn minnhom il-Maltin u l-Awċin.